Mela, 2 Korintin 2 minn vers 1. Imma ddeċidejt dan fija nnifsi illi ma nerġax niġi għandkom bin-niket għax jien innikkitkom. Imbagħad minnu dak li jennini ħlif min ikun tnikket minni. U din l-istess raġuni għal ktibtilkom sabiex meta niġi ma jkollix dieqa minn għand dawk li jmissli nifraħ bihom. Billi jien fiduċjuż minnkom il-koll li l-ferħ tiegħi ikun il-ferħ tagħkom il-koll. Għax bħafna afflizzjoni u b'afiż il-qalb ktibtilkom b'ħafna dmuħ. Mhux sabiex tkunu mniktin, iżda sabiex tkunu tafu l-imħabba li għandi speċjalment għalikom. Imma jekk xi ħadd nikket, mhux li nikket, iżda sa ċertu punt sabiex ma ntaqqalkomx bi kliem żejjed lilkom ukoll. Għattali dik il-punizzjoni li kienet mogħtija mill-maġġoranza hi biżżejjed. Biex hekk għall-kuntrarju jmiskom aktar x'taħfrulu u tfarġuh li b'xi mod it-tali ma jinbelax b'niket eċċessiv. Konsegwentement neżortakom biex terġgħu taffermaw imħabbitkom lejh. Għax ktibtilkom ukoll għal dan l-iskop, sabiex inkun naf tgħaddux mit-test jekk intomx ubbidjenti f'kollox. Issa lil min taħfru xi ħaġa jien ukoll naħfirlu, għax ta' bilħaq xi ħfirt jien jekk fir xi ħaġa. Għamilt dan minħabba fikom fil-preżenza ta' Kristu. Sabiex ma nkunux ivvantaġġati minn Satana, għaliex maħniex ignoranti dwar l-iskemi tiegħu. Ejjew nitolbu. Mulej Missier Qaddis nirringrazzjawk tal-kelma mqazza tiegħek li ħallejtilna bil-miktub. Dik l-istess kelma li tanti hija bżonjuża, tanti hija utli għalina, tanti hija indispensabbli mingħajrha ma nistgħux ngħaddu mulej. Iddawlilna triq, tigwidana, tikkoreġina, tinkoraġġina, tallimna mulej. Tant għandna bżonna Missier. U dalgħodu inti wkoll irġa' ġbartna hawnhekk biex nisma'ha tkun moqrija u pritkata. Tina qalb riċettiva mulej. Għamel li nisimgħuha b'attenzjoni, nilqawha b'umiltà u nkunu determinati li rridu nobduha Missier. Affrinna ta' kemm il-darba aħna ma bdejniex kelmtek. Ta' kemm il-darba smajnija u ma tajniex kasa kemm suppost. Ta' kemm smajnija u nsejnija f'ħakkatajn mulej. Affrinna ta' kemm kelmtek ma smajniex tal-jien. Il-kelma ta' Alla, il-kelma ta' Missier li ħobna. Dalgħodu permezz tal-Ispirtu tiegħek għejna mulej. Ejnilna ħa nitkellem u l-dawnħut il ħajsemaw sabiex nagħtu l-istima u l-valur li jixraq il-kelmtek u nħorġu minn hawn ġew mibdula bil-qawwa tal-kelma tiegħek mulej. U dan kollu nitolbuh f'ġieħ ibnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. Ix-xitan, Satana, jew kif inhu msejjaħ ukoll fil-Bibja Abaddon, Apollun, Beljar, Belzebub, is-serpent l-antik, id-dragun il-kbir, il-ħakkim u l-alla ta' id-dinja, Missier il-gideb, l-akkużatur tal-aħwa u aktar. Forsi jħud ta' fuqha dak l-anettodu ta' dak ir-raġel li darba kien għaddej u fuq bank jara x-xitan b'geddum sal-art. Salih għallu tgħidlix li għandek id-dwejja u għallu minn snin m'għandix dwejja, għallu mdejja u għallu mdejja. Għallu dawk il-miljuni kollha ta' nies ma jridux jafu balla. Miljuni kollha ta' nies jidimbu left, right and center, missek tifraħ, mela tkun imdejja. Le għallu għandek raġun, għallu f'dak il-każ, nifraħ. Għallu mmejna imħabba l-Kristjani mdejja. Għallu għallu għandi dwejja akbar imħabba fihom. Għallu għax nofshom iweħħlu fija kull ħaġa ħażina li tiġri meta ma nkunx jien. U n-nofs liħor meta nagħmilhom xi ħaġa ma jindunawx li jien. Ir-realtà fuq estrem bosta Kristjani iffissati fuq ix-xitan, fuq id-demoni, fuq l-ispirti ħżiena, jarawh kullum kien, iweħħlu fiha l-kull ħaġa ħażina żmerġ li tmurilhom, ix-xitan. Ħaraq lil borma, ix-xitan. Il-ħin kollu jarawh fl-oħrajn u ħin kollu jaraw kif ħajkeċċuh jew jorbtuh. Fuq l-estrem liħor, ruxma ta' Kristjani jemnu li x-xitan jeżisti,
Pero jgħixu ħajjithom daqs li kieku ma jeżistix. Rari titkellem magħhom u jsemmuhulek fil-konverzazzjoni, jippreferu jinjorawh. Jippreferu ma jagħtux kasu. U allura jiddisprezzaw il-preżenza tiegħu u l-qawwa tiegħu. U wis probabbli ma jafux u mhix konxi familjari mal-metodi li juża fil-ħajja tagħhom. L-aħwa min jinsab f'waħda minn dal-kategoriji forsi inti tinsab f'xi estrem minn dawn għadu m'għandux veduta bilanċjata u biblika ta' Satana u l-ħidma tiegħu fid-dinja. Għaliex l-Iskrittura tal-limna l-ewwel nett illi Satana jeżisti u jinsab attiv fid-dinja. Jinganna l-ġnus, ħallihom flama jagħmihom biex ma jarawx il-Vanġelu. Il-dawk li forsi jibdew jitħajru jiċċaqalqu, joħorġu mid-dlam, jara kif jagħmel u jfixkilhom kull mezz u mod possibbli li ma jmorrux jitilqu s-saltna tiegħu, kull tip ta' tfixkil. Meta ma jirnexxilux ifixkilhom il-dawn u jgħaddu għas-saltna talla, jagħmel minn kollox b'diversi modi biex jifixkilhom ukoll u jpoġġilhom tfixkil ħalli ma jkomplux jitqazzu. Ma jkomplux jitqazzu. Mela jeżisti Satana u attiv fid-dinja b'dal modi. It-tieni għalkemm huwa avversarju formidabbli, feroċi, u għarriq prim, rajtu qattil tajdinna, Satana ma jgawdix l-attributi tal-Alla. Mela, Satana potenti u intelligenti aktar minnek, ħafna aktar minnek, pero hu omnipotenti, u laqqas huwa omniscienti, jiġifieri, la jista kollox bħal Alla u laqqas jaf kollox bħal Alla u ngħidu wkoll laqqas huwa omnipreżenti ma jinsabx kullum kien fl-istess ħin bħal Alla. Ftakruha, okay? Mela x-xitan ma jgawdix l-attributi divini tal-Alla. It-tielet ħaġa, Satana jobot lin-nies tal-Alla u jinsab impenjat fi gwerra kontinwa kontrihom. Sa mill-bidu tiftakru fil-Ġenesis 3 naqraw kif Alla li x-xitan qallu u jien inqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u nisilha. U fl-ewwel Pitru 5:8 narawh imqabbel ma xiex ma dak li l-jun iħuf ifittex lil xi ħadd biex jibelaw dik ir-rabja. Min qara l-avvanz tal-Pellegrin ta' John Bunyan ukoll forsi nfakru li meta Kristjan intaqa' ma' Apollun, ma' Satana fil-witt tal-umiljazzjoni naqraw hekk. Imbagħad Apollun infex f'dadija kollha rabja u qallu jiena għadu ta' dan il-prinċep ta' Ġesu ġifieri, jiena nobot lilu il-liġijiet tiegħu u lil niesu, ġifieri lilek u lili. U jiena ħriġt apposta biex lilek naqaflek. Mela, jekk int Kristjan, Satana jobodok u se jipprovi jagħmillek il-ħsara għaliex issa inti ta' Ġesu. Jobodok għaliex issa inti ma dekx tiegħu, darba kont tiegħu, imma Ġesu ħatfek, ħelsek, ma dekx tappartjeni għalih, u għalhekk Satana jobodok. Għax darba kont tiegħu u ma dekx issa inti ta' Ġesu. U bħalma jobod il-Ġesu jobod il-daw kollha li huma f'Ġesu li huma fih. Vance Havner jgħidilna hekk ara. Kull min jieħu l-Ġesu bis-serjetà isir il-mira tax-xitan. Kull min jieħu l-Ġesu bis-serjetà isir il-mira tax-xitan. Però jkompli. Bosta membri fi knejjes ma jinkwetawx lil Satana tant li anqlu fih l-oppożizzjoni lejhom. Fimtu għadin? Mela, l-attakki ta' Satana immirati lej min? Lej dawk li jieħdu l-Ġesu bis-serjetà. Jiġifieri, jekk int Kristjan medjokri, ta' barsi, ta' nofs kedda, mitluq bla ħajra bla ħeġġa, wis probabbli x-xitan ħajħallik bi kwiedek. Mhux ħajattakkak, kuntent li joqgħod ibenninlek il-bennina biex tibqa' rieqed kif int.
Biżżejjed. Alright, għaliex il-dawk li jieħdu ġisu bis-serjetà Satana jattakkom. Mela, ir-raba punt, ħanaddu issa l-metodi. Okay, għal dawk il-metodi li Satana juża biex jattakkana. Dawk l-appost jgħidulhom l-iskemi tiegħu, l-istrataġemmi, tattika li juża biex jattakkana. Kieku ninsabu f'azzjoni militari aħna fi gwerra, il-ġenerali li jgwidawna bqgħu ċerti li jkunu impenjati f'xi ħaġa partikolari. Jippruvaw jiskopru l-moviment tal-għadu, mhux hekk? Jistaqsu bejnietom kif se jattakkana l-għadu. Ħajjiġi mill-ajru, ħajjiġi mill-art, ħajjiġi mill-baħar, vera jew le. Jgħid meta ħajattakkana fil-għodu kmieni matul il-lejl, x'numri għandhom, x'inhuma n-numri, kemm għandhom soldati, kemm mistoqsijiet bħal dawn, il-ġenerali jistaqsuhom għalfejn ħalli preparaw offisa u anka difiża adegwata, ikunu preparati. L-aħwa bl-istess mod, il-Kristjan li huwa angaġġat fl-armata spiritwali ta' Alla jrid jistaqsi l-mistoqsijiet x'inhuma l-iskemi li x-xitan juża. Kif normalment jattakka? Għalfejn biex niddefendi u nilqalu mod effettiv. Jekk jagħmel dan, jekk jiskopri t-tattika u t-tattiċi ta' Satana u d-demonji tiegħu, jekk jiskoprihom, allura jkun f'pożizzjoni li jgawdi vittorja. Ma jkunx żvantaġġat, jkun vantaġġat anzi, u minflok darba wara oħra jitlef kif ġieli nesperjenza waħna telfa wara oħra le. Darba wara oħra jibda jirbaħ, jibda jvinċi. Mela, x'ħanajdu fuq il-metodi l-ewwel net. Satana rari juża metodi innovattivi ġodda. Rari jivvinta xi metodu ġdid Satan għaliex? Għaliex l-iskemi tiegħu ġew ttestjati tul iż-żmien. Mill-bidunet ilu dal-eluf ta' snin kollha jippruvuhom jafx jaħdem u jafx ma jaħdimx. U allura m'għandux bżonn jivvinta metodi ġodda. Jaf ukoll, u għalhekk m'għandux għalfejn jibdel, illi l-bniedem ma jinbidilx. Il-bniedem kien għadu jibqa' dejjem l-istess, mixħu tal-ħażen. Bla moħħ. Ma jitallimx mill-iżbalji tiegħu, lanqas jitgħallem qed jara l-oħrajn jużaw tattika effettiva kontra Satana, ma jitallimx qed ħanuża jiena le, Satana jafda kollu, allura qed il-bniedem iblaħ kien għadu jibqa' dajjef kien għadu jibqa' minn ħanibqa' nuża l-istess tattiċi u fil-fatt ħafna mit-tattiċi ma jibdilhomx, m'għandux għalfejn jibdilhom. Tieni ħaġa, l-metodi tiegħu spiss huma sottili, makakki. Mhux dejjem ovvji, mhux ħajdirlek bħal dak il-bodbod bil-qrun, bin-nar ħiereġ u ħajħajrek għal xi tentazzjoni le. Imma kif naqraw fit-2 Korintin 11, Satana ħafna drabi jittravesti ruħu f'anġlu tad-dawl. Xallimna dan il-metodi makakki, nkiss, id-fidlam. Dawk huma mill-metodi ta' Satana ħafna drabi mhux diretti għalkemm ġieli jkunu ta' mal-maġġor parti blingan. It-tielet ħaġa, Satana jippreferi attakkana waqt ċertu staġuni. Mela, kapaċi jassaltana fi kwalinkwa mument. Alright, mhux ħanajdu isma' hawnhekk iva hemmhekk le. Però jippreferi dawk l-istaġuni meta inti pereżempju għajjiena, meta inti marit, meta inti preokkupat, inkwitat, b'xi ħaġa, tistgħu tkunu ċerti li Satana jipprofitta ruħu minn dak il-perjodu partikolari, minn dak l-istaġun biex jittentak, biex jassaltak. F'Mattew 4 naqraw hekk ara fuq Ġesu meta kien fid-deżert. U sam 40 jum u 40 lejl. U wara qabdu l-ġuħ full stop. U resaq lejh il-ġarrabi. Taraw? Bil-ġuħ, ħanajtek staġun ta' djufija, u wara resaq lejh dak il-ħin, mhux qabel. Italmuha għaliex din hija lezzjoni importanti dwar l-istrataġemmi ta' Satana. Jiġifieri, meta inti dawn ħafna drabi għal xi raġuni oħra toħodix bi kbira li Satana jattakkak. Fir-realtà nistgħu ngħidu anke meta inti jappe għaliex kultant
meta aħna qabb, meta aħna nħossuna għaddejjin minn xi żmien spiritwali tajjeb, jiena minn xi prit kawad ngħid kemm mor tajjeb, għaw ċerti li ħajjiġi u ħajrewwaħlek il-fjamma tal-gburija spiritwali. Emel intaħjar minn ħaddieħor, proset kemm bravu. Jiġifieri dawn huma l-istaġuni wkoll meta intab, meta indawn. Partikolari. Mhux Satana japprofitta ruħu minnhom. Il-Puritani kienu jgħidu wkoll li meta nkun l-aktar passiv, ix-xitan u l-aktar bieżel. Għaliex staġun ieħor illi Satana jogħġbu ħafna tafu x'inhu? Meta inti m'għandekx tagħmel. Meta inti bored, ma tafx fejn taqbad ta' tirasik, qiegħed id-dar qiegħda d-dar m'għandek xejn tagħmel. Kemm jogħġbu dak iż-żmien Satana biex isefsiflek xi tentazzjoni u jħajrek għal xi dnub. Staġun ieħor meta inti inattiv. Satana huwa l-aktar bieżel. Ir-raba' Satana jattakkana wkoll fejn aħna dajfin. F'dik l-erja li inti dajjef. Ibqgħu ċerti li jaf id-debbolezza tiegħek. Jaf dik l-erja jew dawk l-erjas li inti għadek dajjef fihom jafu. Forsi naħseb aktar milli tafhom inti. U hemm ħajponta l-attakki tiegħu bħal dawk l-arċira fil-qedem li kienu jimmiraw il-vleġeġ tagħhom fejn f'dik il-parti li forsi l-armatura ma kienx tagħti lis-soldati kontra tagħhom. Hemm. Jew dak il-ħallil illi jrid jisraq dar, jistudja, ħajara jsib xiex, mhux bib magħluq imsakkar, xi tiqam bexqa. Min hemm jidħollok, vera jew le? Hekk Satana. Hekk Satana jattakkana fejn għadna dajfin. U allura aħna hemmhekk irridu nagħmlu l-aktar reżistenza. U rridu nkunu qed nassu nisru hemm. F'dik l-erja partikolari għax hemm ħajattakkak l-għadu. Ftakruha wkoll li din hija strateġija importanti. Il-ħames, Satana japprofitta ruħu mill-kuntrarji tal-ħajja. X'jiġifieri? Ħadd panċer. Ma naħsibx li xi demonju ġiju taqqabulek jiena. Inħarqitlek, ma naħsibx li jollilek il-Satana, le. Però ħajjiġi f'dak il-ħin. U ħajħajrek għal xi dnub. Jekk ħadd panċer f'dak il-ħin attent għax ħajuża dak il-kuntrarju biex iqarraq bik. Allura forsi jibda teqret wara dejjem jiena, sejjer il-knisja ma mmur xejn, ara naqra u nervi u rabja tkellmek il-marta ħtafa ħallini għax karozza ġdida, mela hemmhekk. Ma taqqablekx ir-roda, però fil-panċer oqgħod attent. F'dak li jiġrilna fil-ħajja, il-kuntrarji tal-ħajja mhux inweħħlu mill-ewwel f'Satana, imma attenti għax juża lilhom biex iwassalna dnub. Tajjeb dik tattika oħra importanti. Ukoll nistgħu ngħidu li l-attakki ta' Satana huma mirati kemm lejn il-Knisja bħala ġema u kemm lejna bħala individwu. Sajwa, rridu nkunu konxi di tagħha. Bħala ġema hemm ħafna tattiċi li xitan juża, ma ħansemmilkom ftit. Għaliex irridu nkunu konxi anke bejnietna. Mhumiex l-uniċi imma spiss jużhom daw. L-ewwel nett. Satana għal persekuzzjoni għalila kontrina, kontra l-Knisja. U anki juża l-intimidazzjoni biex isikkitna. Ipprova jekteb xi kumment fuq Facebook u tara l-attakk. Għalfej biex jalaqlek ħalqek, biex jintimidak, biex il-verità iżomm għalik u ma xandarix. Dik hija waħda persekuzzjoni qalila. Forsi s'issa aħna m'għandniex fil-ġisem, pajjiżi oħra għandhom, imma b'xi mod jew ieħor irid isikkitna, irid jeqridna. Ukoll jinfiltra fil-knejjes u jintroduċi id-dinja fil-Knisja, il-mondanità ngħidula aħna, mod speċjali fil-mod li nqimu, il-mużika tad-dinja idaħħala fid-dinja, fil-Knisja, biex inqimu biha, hemm il-metodi li jużaw id-dinja ndaħluhom fl-evanġeliżmu, metodi ta' management li kumpanija tuża, nibdew nużawhom għall-evanġeliżmu, idaħħal id-dinja fil-Knisja. Għaliex? Għax jaf
li aktar ma l-Knisja tkun influenzata mid-dinja, inqas tkun l-influenza tagħha fuq id-dinja. Tattika li juża. Jaf ukoll li jekk jolqot ir-raj iferrex in-naġ, mela Satana jattakka l-pastor fid-djufijiet tiegħu b'mod speċjali. Żommu f'moħħkom ħalli anke titolbu regolarment għaliex ir-raj jekk jolqtu ħajferrex in-naġ. Jifred ukoll l-anzjani, l-elders, it-tim li jmexxu. Jekk idaħħal pika kompetizzjoni, min ngħidlek u intajtek, allura m'hemmx qbil, m'hemmx viżjoni waħda. Ħajamel ħsara kbira. U dak huwa erja ieħor li jattakka. Jattakka u jifred il-familji lilkom. Il-familji Kristjani jattakkom ħalli jifridhom, ikissirhom ir-raġel bejn il-mara, ġenituri mal-ulied, l-ulied bejniethom. Ikisser l-unità u l-imħabba ta' bejnietna, ta' bejn l-aħwa. Firdiet, partiti, semmuhom, l-aqwa li jifridna, ma nkunux ħaġa waħda fil-mulej. Jintroduċi anka permess ta' ġieli għalliema li mhumiex esperjenzati, hawnhekk nitalmu wkoll li l-għalliema għandna nkunu preparati, esperjenzati, għaliex jekk le permess ta' dawn l-għalliema jintroduċi dottrini folots, ineżattezzi, anke ereżiji. U tafu li l-ereżija toqtol. Mela allura jippreżenti jġiblek il-ġaħat li jidher entużjast, tellaw jitkellem, tellaw jipritka, tellaw għadu ġdid u ċert li ħajaddi l-ereżija, id-dottrina, mħalta mal-verità, sintendi. Ukoll ħajmewwed kull sforz għall-evanġeliżmu jew sens ta' missjoni. Jekk Knisja mhix qed tevanġelizza, Satana rebaħ. Ħallihom joqogħdu jċabċbu jkantaw jieħdu pjaċir bis-sħana ta' xulxin. Laqgħu li ma jaffettwawx il-dawk ta' barra. Mela allura jmewwed l-isforzi għall-evanġeliżmu jew l-missjoni. Ukoll jiżra żerrija ta' kburija spiritwali. Aħna tal-mulejbi, aħna Knisja. Aħna għandna l-Ispiritu ta' biss. Aħna, il-pastor tagħna biss għandu l-verità. Rajt l-oħrajn xej m'għandhomx ispirtu bil kemm huma Kristjani, aħna waħna biss. Kburija spiritwali. U hemm oħrajn. Jimplementaw ukoll metodi miegħek u miegħi bħala individwi. U ħansemmu xi ftit ukoll għax huma varji. L-ewwel nett. Il-mira primarja ta' Satana tafu x'inhi? Il-fidi u l-eżerċizzju tagħha. Thomas Brooks il-Puritan għalek l-ikbar strateġija ta' Satana hi illi dajjef il-fidi tal-Kristjan. Għandu manija biex jeqridlek il-fidi, iffissat fuqek u jirsisti b'saħħtu kollha biex jerrijilek u jiffrustra. Mela, x'ħajamel Satana? Jibda billi jipprova jniżillek dubju dwar Alla u dwar l-imħabba tiegħu lejk. Jersa u jsefsiflek, mhux vera Alla jħobbok ta', mhux vera Alla jħobbok kif inti taħseb, kieku jħobbok ħadlek libnek, kieku jħobbok ħadlek il-missierek, kieku jħobbok iħallik snin twal iġġor tas-salib ta' dil-marda, kieku jħobbok ma jismax it-talba tiegħek ilek titloba di u ma jisma' dik imħabba, mhux vera jħobbok. Għalfej biex jerrilek il-fidi tiegħek falla u l-imħabba tiegħu lejk. Tismax minnu. Ħajprova wkoll jerrilek il-fidi tiegħek fil-kelma tal-Alla. Ħajjieħu dak li Alla qal, dak li Alla ddikjara f'kemtu u jpoġġilek dubju fuqu. Tafu li mill-bidunet, tiftakru li l-leva tassew li Alla qal, taraw, dubju fuq kelma tal-Alla. Għadu sal-lum, l-istess tattika. Tassew li Alla qal, veru li Alla wedek hekk, possibbli jibda jdaħħallek id-dubju. J.D. Greer qal fejn Alla poġġa full stops, Satana se jpoġġilek question marks. Dubi fil-kelma tal-Alla. Għaliex il-kelma tal-Alla hija waħda mill-miri ewlenin tal-attakki tax-xitan. Tiftakru fid-deżert Ġesu kif wieġbu l-Satana mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Mela,
Satana, jaf, u nerġa' ngħid ħafna drabi aktar minnek u minni, illi jekk jirnexxielu jżomm lin-nies il-bogħod mill-kelma t'Alla jew fl-injoranza tal-kelma t'Alla, ħajirbaħ. Għaliex ħajżommhom milli jirċievu l-ħajja li dik l-istess kelma t'Alla twaslilhom. Allura jagħmel minn kollox. Pereżempju, ħajpoġġilek kull ostaklu biex iżommok lura milli taqra l-kelma ta' kuljum. Milli timmedita minn fuqha, milli tistudja bil-ħiliet tiegħek naqra l-kelma, ħajfixklek biex iżommok lura. Jekk telbu u taqra, jibda jipprova jikkonvinċik biex taqra b'mod superfiċjali, bla doġġ, bla ħsieb, laqwa li qrajt kapitlu kuljum, jew min jipprova jaqra Bibja f'sena laqwa li t-tik jgħid dawk il-kapitli bla doġġ. U allura bla affett, ma ħadd affettwak xejn. M'hemmx dispożizzjoni li ħadd isma' Alla jkellmek biex jgħalmek biex jiddireġik le, laqwa li qrajta. Kuntent Satana, għax min ħadd igwadanja xejn, min ħadd iħu l-ħajja mill-kelma. Ġieli jissuġġerilek ukoll di komuni illi tiċħad jew tinnega dawk il-partijiet li ma jogħġbukx. Il-wedi t'Alla sbieħ iwa imma t-teddid t'Alla dak le. Tirċivi biss dak li jarraxlek widnejk. Bqija l-affarijiet l-oħra ma jogħġbukx l-infern, il-ġudizzju, il-kastigi, le dawka ninjorhom. Rebħa kbira għal Satana ukoll u dina taffetwana ħażin ħafna ħajproponilek biex il-kelma tawwiġa biex jitieħu l-forma tiegħek. Takkomoda għas-sitwazzjoni tiegħek. Raġunar. Alla jgħidlek mod u inti tajt immaxina jiena ma tafx kif is-sitwazzjoni, għawweġ il-kelma għalik. Minflok kif suppost inti titgħawweġ u tikkonforma mal-kelma, imma l-għadu jiġi u jġalek jgħinek ukoll biex tawwiġa biex minn għalik tagħmilha l-forma tiegħek. U meta jirnexxielek tagħmel hekk, il-konsegwenzi tbagħtihom inti. Mela l-aħwa, għassu sew f'din l-erja, għaliex Satana ċertament ħajattakkana l-koll u ħajprova jżommna lura minn dik il-ħajja li nirċievu mill-kelma t'Alla. Jekk l-ewwel mira tiegħu hija l-fidi, it-tieni mira tiegħu huwa t-talb. William Cowper qal, ix-xitan jitried meta jara li d-djef qaddis fuq il-kobteħ. Kemm hu konvint Satana, kemm hu ċert minn dil-verità. Li l-Kristjan meta jitlob, meta jixxierek malla fit-talb, ħaj jirċievi barka, jirċievi qawwa, ħajrċievi faraġ, ħajrċievi sosten, ħajrċievi saħħa kontra tiegħu jafa din. Mela allura x'ħajamel? ħajprova jfixklu milli jitlob. Ħajpreżentalek attivitajiet oħra li jiddevjak, li jżommok lura milli titlob kuljum milli tixxierek. Kull ħaġa, affarijiet tajbin, imma jpoġġihomlok fi triqtek, ħalli ma titlobx, ħalli ma ssibx ħin u tixxierek malla. Pereżempju, li sefsiflek widnejk illi t-talb hija xi ħaġa bsa wisq għalik. Ma tafx titlob inti, inutli, fim intix kapaċi titlob, jew provajt, jew anke forsi insija, titlobx. Tqil wisq it-talb għalik, pis wisq mhix kapaċi, jew nkella għandek id-dnub. Bid-dnub ħad titlob, ma jmissekx tistħi raġuni wara raġuni, biex inti ma titlobx. Hija oħti jibda jitlob. Kif int, kif taf, kemm taf għalli tul ta' ħin li kapaċi titlob. Imma itlob. U tpaxxix l-għadu tiegħek meta tisma' minnu għal xi raġuni jew oħra li jżommok lura mit-talb. Jekk tibda titlob, u mbagħad ħajprova jikkonvinċik biex tabbanduna t-talb għal kollox, għaliex it-talb inutli. Inutli. Kemm ilek titloba dil ħaġa? Ħatibqa' titloba. Mhux għal xejn, titkellem waħdek qiegħed, mela iqaf itlob. Iqaf itlob. Għax inutli, qed titlob fil-vojt. Drabi oħra, waqt li qed titlob,
kunu konxi tagħha dil-ħaġa, jekk irnexxilkom titolbu, kunu konxi għaliex waqt li qed nitolbu ħafna drabi ħajfakkarna f'xi attività, f'xi ħaġa li rridu nagħmlu. U li tant għandna bżonn nagħmluha illi ma tistax tistenna tiġi ġo moħħok trid titla' tonxor bil-ħaqtax il-load lesta, fimt? Mela allura fittex lest it-tal. Attenti. U wafqek milli titlob. U it-talb aġġiltu. U battu tlaq tiġri lem. Tattika komuni oħra. L-aħwa nirriġettaw daw l-iskemi din daw it-tattiċi kollha tax-xitan fejn jidħol it-talb. All right? Għaliex mit-talb mix-xirka tagħna mal aħna nkunu fortifikati, gwidati, mfarġa. Okay? It-tielet mira tiegħu il-mezzi tal-grazzja. Satana jaf illi l-mulej birikna meta ninġabru fl-imkien. Satana jaf illi l-mulej birek il-Ministeru tal-Kelma, il-parteċipazzjoni fl-ikla tal-mulej, jaf x'benefiċċju aħna nigwadanjaw minnu. U allura ħajamel minn kollox biex iżommok lura milli tattendi l-Knisja. Qomt filgħodu, għajjien, għand ħosra ila ta' ma xoħosni sew, u għaxek, u ma attendejx il-Knisja. U tlift il-barkit talla għalik. Attenti għaliex ħajproponilek ħafna raġunijiet biex iżommok milli tattendi l-Knisja. Jekk tattendi, bħal dejjem, dawn huma t-tattiċi tiegħu, jew jżommok lura meta tagħmel xi ħaġa, jew tibda tagħmilha jara kif jagħmel iħassarilek. Mela jekk tattendi, jekk jirnexxielek tiġi hawn, ħajprova jżommok milli tkun imbierek. Allura kun spettatur passiv. Bil-qiegħed hemmhekk mhux parteċipant attiv. Qed tara, se tara film x'qed jiġri, kollox barra minnek. Jirnexxielu jagħmlek hekk. Tu pjaċir tara l-affarijiet. Jekk mhux ukoll xi wħud jipprova jagħmilhom xi kritiċi. Mela mbagħad mhux passiv, le mbagħad minn hemm dik il-ħin mhux bitnix, dak kemm dam il-pritka, liħor it-talba tiegħu kemm mifqira. Bil-qedem tikkritika biss, dak huwa xogħolok. Attenti minn din it-tattika tax-xitan. Distrazzjonijiet. Tisma' l-pritka f'daqqa waħda x'ħad taħseb, jien naf. Pum, ġitek f'moħħok dak il-ħin. Għalfejn tlaq u għamel 3 minuti ma tafx qal il-predikatur. Regolarment, naf taħna l-koll distrattaw ruħna, imma irridu nifqulhom, nikkonċentraw, niffukaw. Nkunu attenti għaliex id-distrazzjonijiet Satana u d-dimoni tiegħu jużawhom biex ma nirċevux il-benefiċċji mill-kelma. Jipprova wkoll idaħħalna f'rutina, rutina formali ngħidula, ritwal xort. Ġejtaw, poġġejt, qomt, kantajt, poġġejt, qomt, smajt, tlaqt. U x'ġara għalek int daħal xi ħaġa fik le. Xejn. Għamilt l-affarijiet bħala rutina, ritwal xort. U ġewwa bqajt ukoll xort. L-eżempju li nġibu dawk il-papri li jidħlu jozzu fl-ilma jitelew ma jixxarbux minn ġewwa. Aħna niġu għaw, nidħlu f'din il-xmara ta' barkiet u noħorġu għaw xotti. Xotti, għaliex kollox barra minnek. U ma applikajċ, ma użajċ dawk l-affarijiet li smajt għalik innifsek għal-ħajja tiegħek. Kuntent li tattendi regolarment, però kollox jibqa' il-barra minnek. It-tielet, ir-raba' ċoe mira tiegħu hija t-taqdis tal-ħajja. Dak li ngħidulu aħna s-santifikazzjoni. Jaf Satana sew illi raġel jew mara li qed tikber fis-santifikazzjoni, qed titqaddes progressivament, ħajnata ġieħalla u Alla jew pjaċir biha. Mhux biss jaf ukoll li dik il-mara dak ir-raġel ħajkun dawl għall-oħrajn. U l-oħrajn ħajdbirku wkoll x'in jaraw il-ħajja mibdula ta' dawn. Allura ħajprova jżommna lura milli nimbidlu, milli nimmaturaw bħala disċipli. Ħajuża l-ħwejjeġ tad-dinja, anke dawk tajbin, biex jaqliblek il-prijoritajiet ta' taħt fuq. Ix-xogħol, il-familja li suppost mhumiex l-ewwel ħaġa,
jitfaħħom l fuq quddiem. Għalhekk jaqliblek il-prioritajiet biex ma titqaddis. Għaliex il-qofol ta' qdusija x'inhi kunu qaddisin għax jien qaddis. Dik trid tkun il-priorità ta' ħajjitna, imma Satana jipprova jniżżilha l-isfel. Ħajpoġġilek mit ħaġa oħra biex jaljenak u joħdulek l-enerġija u l-ħin tiegħek. U allura ma tkunx kapaċi tinvolvi ruħek f'xi impenn, f'xi ministeru fil-Knisja li tant huwa importanti għalik fil-progress spirituali. Le, tant għandek x'tagħmel, tant għandek affarijiet li m'għandekx ħin u waqas enerġija li tkun involut f'xi tip ta' ministeru jew ieħor fil-Knisja. Prova jħajrek biex tagħmel kompromess ma' dnub li smajnija f'pritka preċedenti. Kompromess ma' dnub wieħed ħatieqaf tikber. U allura ħajrek tagħmel dak il-kompromess. Medjokrità, jiġifieri ħajajdlek isma' mhux tajjeb kif int. Int m'għadekx kif konta. Mhux aħjar milli konti, u qas int ħażin, daq sħabek fuq ix-xogħol jew l-iskola, int ħafna aħjar minnhom, mela biżejjed ta' m'għandekx għalfejn, tajjeb kif int. Jekk jirnexxielu jikkonvinċik, allura ħajwaffqek milli inti tibqa' tippressa dejjem il-qudiem. Dik hija s-seħħa tagħna, dejjem nippressaw aktar il-qudiem. Imma l-medjokrità tgħidlek waqaf, ieqaf biżejjed fejn inti. U affarijiet oħra. L-aħwa. Bażikament, jiġifieri jkollna niġbru kollox l-iskop tax-xitan huwa li jħajrek għad-dnub. Li jħajrek għad-dnub. Għaliex mhuwiex kuntent li la jżommna lura milli nwettqu tajjeb. U laqqas ikkuntenta li jħassrilna dak li nagħmlu. Però jrid jħajjarna l-kull xorta ta' dnub permezz tat-tentazzjoni. Żewġ punti fuq dil-ħaġa. Strateġija komuni fejn tidħol id-dnub. Iħajrek lura li dawk l-affarijiet li kienu attraenti għalik qabel ikkonvertejt. Ftit konxi tagħha Kristjani din. Qabel il-konverżjoni, xi dnub l-aktar kien isaltan f'ħajtek? Għajt illi ħajprova jerġa' jaqajmu fik. Diklerja li qabel kont dajjef fiha ixini, attent għax xi darba jew oħra ħjerġa' jqajjimilek għax jaf li dika għadem u malaj tista' terġa' taqa' għaliha. U wkoll ħaġa oħra fejn jidħol id-dnub jipprova jikkonvinċina li d-diżubbidjenza tagħna mhix daqshekk gravi u hija billi nqasd il-ħaġa kelma żejda fuq ix-xogħol, dnub żgħir venjali jgħidulu, Alla jħobbok, u Alla mhux ħajaħfirlek, mhux dejjem jaħfirlek, mhux gravi allura tattika tax-xitan biex iħajrek għad-dnub. Alrajt Alla jaħfirlek, Alla ħanin, u dnub żgħir mhux daqshekk gravi. Mela, f'Ġabbu 4-7 aħna kmandati biex nirreżistu lix-xitan. Għandna kmand. Irreżistu lix-xitan u jaħrab minnkom. Dan huwa l-kmand tagħna. Alright, l-għajnuniet li Alla tagħna huma ħafna. Pereżempju, fl-Efesin 6:11 Alla jgħidilna ilbsu l-armatura sħiħa tal-Alla ħalli nkunu kapaċi tifqu fermi kontra l-istrataġemmi tattiċi tax-xitan. Ilbsu l-armatura sħiħa tal-Alla u jagħtijinna, nafuhom. Alright, mela rridu nirreżistu x-xitan. Nirreżistuh billi nilbsu l-armatura sħiħa tal-Alla u anki llum nispera billi nkunu familjari mat-tattiċi tiegħu. Joel Beeke fil-ktieb tiegħu Fighting Satan jgħid hekk. Jeħtieġ inkunu nafu l-għadu tagħna, il-karattru, l-istrateġiji u d-djufijiet tiegħu. Jeħtieġ nitalmu kif nifqulu u liema armi spiritwali nużaw kontrih. Jeħtieġ nelbuh bil-fidi permezz ta' ħajja li tagħmel il-frott u x-xandar il-verità. Nifqulu l-Satana, nifqulu. Ejjew niftakru illi għalkemm Satana huwa għadu sopranaturali u d-dimoni u l-eżerċitu kollu li servih kontra tagħna huwa limitat. Fil-qawwa, eżerċita ta' minnu limitat. U jopera biss kont il-permess moti minnu minn Alla. Fimtu għadin? Aqraw Ġob l-ewwel kapitlu. Ix-xitan jittanta bil-permess tal-Alla biss. Alright, ftakru għadik.
Fluqa 22:31 Ġesu jgħid lil Pietru, xmun, ara, Satana supplika permess bil-ħerqa. Ħalli jarbilkom bħal qama. Supplika permess. Martin Luteru taf x'kien jgħid, ix-xitan huwa x-xitan talla, f'dan is-sens, li ma jistax jopera jekk mhux bil-permess sovran għal pjan ħafna drabi inskrutabbli li ma nifhmuhx ta' Alla. Ftakru għalik. Orrajt għal daqstant m'għandniex għalfejn kunu la mwerura u waqqas mirbuħa minnu. Ta' ma ninsew qatt ukoll li fil-Kolossin 2:15 is-seta ta' Satana fuq il-fidili inqerdet. Okay? Satana m'għandux seta fuqna għaliex dik is-seta nqerdet mod effettiv bil-mewt u l-qawmin ta' Ġesu. Kristu. Ir-rebħa li Ġesu kiseb bis-salib. Ġesu permezz tas-salib rebaħ u Satana m'għandux aktar seta fuqek jekk inti tagħmlu lej. Ħlief dik is-seta li ttieħinti. Inti m'għandux seta, m'għandux qawwa. Alla wedna ħafna wedijiet. Weda prezzjuża f'din l-erja insibuha fit-tieni Tessalonkin 3:3 fejn għalinna l-mulej imma s-situ fidil li se jissodakom u se jassiskom mill-ħażin. Is-sit u fidil. Ħajissodak u ħajassek mill-ħażin minn Satana. Mela laħu jew nitennew għaliex Satana tellif u għalkemm se jkompli jġielet u jiffittana tul omorna u juża l-iskemi tiegħu li nittama issa sirna aktar familjari magħhom id-destin tiegħu s-siġillat. Mit-tellif. Aħna għandna l-vittorja finali fi Kristu u permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Amen.